Ir-raġel jipprova jmur għal kura l-isptar, imma ħadd ma jista' jifhem x'kundizzjoni għandu. Sa dan it-tant, is-sitwazzjoni tibqa' tigrava u dak li qabel kien teddit issa jipprova jagħmlu. Darba minnhom jipprova joqtol lil mara tiegħu. Konna reqdin u jiena qomt ħassejt għed jifgani. Għajneħ suwed jgħajat u jwerżaq jgħid li ħanoqtlok għax inti mhux suppost qiegħda hawnhekk, inti ħattuli dan huwa tiegħi, għalfejn dħalt f'nofsna, għalfejn dħalt fil-patt li għamilna, kien qabad l-istat u l-affarijiet kollha. Qabad għamilhom niftakar munsel mal-art, kien jiġifieri jagħmel pipi fuqhom. L-affarijiet niftakar kienu xerba bibbi għandi d-dar jiena. Kull ċifissiem kull imkien. Kollha kien neħħihom. Għaliex fl-aħħar jiena ħanieħdu. Il-da ħanieħdu. Għax da he belongs to me. Dan huwa tiegħi. Aħna hekk kien l-ftehim tagħna. Beda jipprova jifgani għax beda jgħidla x'inti qrib Alla u min qrib Alla jien ma rridux. U ġieli waqt li kun f'dawn l-episodji jiġi ftit għal ftit mument jiġi f'sensieħ. Dajt li jgħini muġibli l-mambirek u muġibli l-fader. Jew għamilli xi ħaġa ħajjaħduni ħajjaħdu li ħajti. Jidher ċari li r-raġel kien ħawwat fl-okkult, imur għand il-fortune tellers, imur il-qudiesa sewda l-Black Mass li fija kienu jagħmlu affarijiet oxxeni u joffru sagrifiċċji jew b'kull mod iżebilħu lil Alla. U kien imur Black Masses fil-passat. Jien li ma wrinix bihom, imma kien imur għax għamil bla dritt fuż l-affarijiet ġraw hemmhekk. Kien jgħidli li ġieli jġibu n-nisa u jiddragjaw biex ikolhom x'jaqsmu magħhom u jixorbu id-demm tal-kittens u joqtlu jagħmlu sakrifiċċju l-annimali. Kienu jagħmlu ħafna affarijiet muqżiża. Kienet jinvolvu l-slaleb u l-bibja u l-ostja. Waħda mill-affarijiet kienu jagħmlu attivitajiet sessuali u bħala għodda jużaw s-slaleb u hekk. Kienu jorqdu fiċ-ċimiterji, plus da kien imur ħafna. Kien marant fortune teller kien għaxrit li jkollu ħafna flus. U għaltlu biex jilbes ġizirana fija d-dem tal-ħajjina u fija oxra ta' ma nafxiex u għaltlu fija d-dem ta' xi patri. Dik kienet ġizirana għal ħares minn missilu. U l-attakki jkomplu jiggravaw. Darba minnhom saħansitra jipprovu joħdilha id-dem biex joffriħ sagrifiċċju. Kien jipprova imma qatt ma rnexxielu. Ġuri saqsejt patri fuq hekk jien li jekk hemm ċans kbir li taġo fih jgħaddi ġo fik. Nies bħal meta jkunu sospetti li huma possessuti jew għandhom xi tip ta' attakk spiritwali qas ma titkellem magħhom jew tmisshom. Jiena li żbalt jekk kont nitkellem miegħu. Ma jiena ma kontx nagħtaw l-affarijiet għax jiena ġieli kont ikun daħdeħ fis-sodda u da kont jew nsibu bil-qiegħda fil-bitħa iħares lejn il-qamar jqatta' jdejhu jixrob demmu stess, għasafar kollha xorbilhom demmhom u battejlet mhux vera. U msax kellu ħalqu, kellu r-rix ma ħalqu u kien jgħidli għax hekk hemm bżonn nagħmel x'inkella ipattijili. X'kien jgħidla you have to give something to take something back. U kien nkun ma' ġembu ġieli u ngħid xi ħaġa f'qalbi biex nara naħseb fuq xi ħaġa jien. Kien jgħidli m'għandekx għalfejn taħseb hekk, naf ta' xett. M'għandekx għalfejn. Kien iweġibni meta jien ma nkunx kellimt b'vuċi tajja tkun qiegħda bejn u bejn ruħi. Jew ġie ngħid talba żgħira. Jgħidli għalfejn qed titlob. M'għandekx għalfejn titlob. Jgħidli naqralek moħħok ħsibiet tiegħek kollha nkun nafhom. Jgħidha x'in għandi is-servants. Kollox ġejluli. Għajneħ
Jina qatt ma rajt għajnejnek. L-għajnejn kważi qasib qatara fihom l-abjad, għajnejn jiġu swed kollha. Jien f'ħajti qatt ma rajt għajnejn ta' bniedem li jiġu kważi l-abjad ma tarax, għajnejh jiġu ċappa sewda.